Jittilaw għal 141 il-vittmi tal-COVID-19 f'pajjiżna. Dan hekk kif fl-aħħar 24 siegħa kienu konfermati 4 vittmi oħra. L-ewwel każ kien ta' mara ta' 79 sena li kienet pożittiva għal COVID-19 fil-21 ta' Novembru u mietet fid-29 ta' Novembru fl-isptar Mater Dei. Fit-tieni każ mara ta' 80 sena li kienet ikkonfermata pożittiva għal COVID-19 fil-25 ta' Novembru mietet it-tnejn fl-isptar Mater Dei. Fit-tielet każ raġel ta' 73 sena li kien ikkonfermat pożittiva għal COVID-19 fis-16 ta' Novembru miet it-tnejn fir-residenza San Vincenz de Paul. Fir-raba' każ raġel ta' 67 sena li kien ikkonfermat pożittiv għal COVID-19 fil-15 ta' Novembru miet ukoll it-tnejn iżda fl-isptar Mater Dei. Dawn l-aħħar fatalitajiet itellaw għal 9 il-vittmi tal-coronavirus f'pajjiżna fl-aħħar 4 ijiem. Intant it-tlieta ġew irreġistrati 102 każi ġodda ta' COVID-19 f'pajjiżna, filwaqt li fiequ 83 persuna. Dawn in-numri li tħabbru mill-Ministeru tas-Saħħa ifissru li l-każi attivi għadhom fuq l-2000. Il-total ta' każi f'pajjiżna minn Marzu dawn jammonta għal 10,192, hekk kif issa dalwaqt nagħlqu 9 xhur f'din il-kriżi medika li ħallit riperkussjonijiet kbar, għalkemm għall-Prim Ministru kollox għadu taħt kontroll. Nistgħu napprezzaw kemm qegħdin tajjeb f'pajjiżna. Qegħdin ngħixu f'normalità. Intant mill-121 każ li ġew konfermati 22 huma qraba ta' persuni pożittivi għal COVID-19. 7 każi huma kollegi tax-xogħol ta' persuni pożittivi, 2 każi kellhom kuntatt dirett ma' persuni pożittivi, 3 każi minn avvenimenti soċjali u 9 każi ġew importati. Dan ifisser li aktar minn nofs il-każi li ġew konfermati 2 huma sporadiċi, jiġifieri ma jafux minn fejn ħadu dan il-virus. Apart il-fatt li qed jiżdiedu l-każi ta' COVID-19 li qed jidħlu mill-ajruport.